Erbatim wara li l-kap tal-oppożizzjoni qal li l-iskandlu taż-żejt huwa paraventu, repetew l-istess fehma tnejn mill-aktar persuni qrib tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Dawn huma l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Hemm Fenech u l-Membru tal-Parlament Ewropew Therese Komodini Kakija. Meta mitluba tikkummenta dwar id-dikjarazzjoni ta' Busuttil, l-ewwel reazzjoni ta' Hemm Fenech kienet din. Jiena naħseb li jista' jagħti l-każ li iva jista' jagħti l-każ li Simon Id-dikjarazzjoni li l-aħħar żviluppi fl-iskandlu taż-żejt huma paraventu Simon Busuttil għamilha waqt il-programm Reporter ta' nhar it-Tnejn. Ġifieri l-Gvern jista' kemm irid jipprova joħloq paraventi, attakki, skużi, inkluż din il-kwistjoni. Kien hemm opinjonisti li ddikjaraw in-nuqqas taqbil tagħhom ma' Simon Busuttil, iżda mhux Hemm Fenech. Paraventu. Il-kelma inti saqsejtni domanda u ħadd tirrispondija inti, jew ħan nirrispondik jiena. Mela, u ilni nirrispondik. Il-kelma paraventu xi tfisser? Il-kelma paraventu krea xi ħaġa biex tnessi lil min ikun qed jarak minn affarijiet oħra. Issa f'dik il-kuntest jista' iva kienet paraventu. Therese Komodini Kakija wkoll deret li taqbel ma' Simon Busuttil. Filwaqt li meta mistoqsija dwar jekk temminx li fi Gvern Nazzjonalista ma kienx hemm min jaf b'wieħed mill-ikbar skandli fl-istorja ta' pajjiżna, il-Membru Parlamentari Nazzjonalista qalet hekk. Ġifieri tagħmlu li l-Gvern Nazzjonalista u l-Partit Nazzjonalista ma kienx jaf xejn dak li kienet jiġi organizzat. Jiena nista' ngħidlek dak li naf jiena, jien ma kont naf xejn. Jiġifieri kull kollega tiegħi li għajtek jiena nemnu għalfejn m'għandix nemnu.